Il-Prim Ministru Robert Abela qed imur kontra il-governanza tajba jostakola trasparenza u jinjora għal kollox il-kontabbiltà politika tal-membri tal-kabinett tiegħu il-politika responsabbli titlob illi Abela jaċċetta r-riżenja tal-Ministru Byron Camilleri. Dan intqal mix-Shadow Ministers Darren Karabot u Graziella Gallia f'konferenza tal-aħbarijiet l-għada illi Byron Camilleri offra ir-riżenja tiegħu bil-Prim Ministru ma jaċċettaħilux. Dan kif matul il-lejl bejn is-Sibt u l-Ħadd insterqu 200 kg reżina kannabis minn post illi kien taħt għajnejn l-Armata. Karabot sostna illi preżentament suppost il-Gvern qed jiddiskuti min se jieħu post Byron Camilleri iżda minflok Robert Abela għażel li jżommu miegħu wara diversi skandli. Dan kif dan huwa l-aħħar skandlu għal plista twila fostu l-għajbin tal-Marokkini, il-kriżi fl-Aġenzija Identità u r-rapport kundannabbli tal-Ombudsman dwar il-ħabs. Intqal li Byron Camilleri għandu jerfa' responsabilità politika mill-aktar fis. Iżda minflok Abela qed iġib l-interessi partiġani l-ewwel għaliex m'għandux fuq min idur. Il-problema tal-Gvern m'għandix tkun tintrefa' mill-poplu Malti u Awċi. Jekk hemm deċiżjoni li għandha tinġar, u ċoe li f'dal każ il-Ministru Byron Camilleri għandu jitħalla jirreżenja minn Ministru għall-Intern u s-Sigurtà u x-xogħol, m'għandix tkun illi l-poplu jiġi rrappreżentat minn persuna illi suppost ħar responsabilità u warra. Fl-aħħar mill-aħħar meta inti semmejtu punt importanti dwar il-governanza tajba, trasparenza, il-kontabilità, dawk huma fl-aħħar mill-aħħar prinċipji li l-poplu Malti jixtieq li għandu fil-Gvern. Pero joħroġ ċar illi meta niġu għassiju għandna Prim Ministru li jippreferi li jattixturu milli li jkun favur il-poplu jieħu deċiżjonijiet favur il-poplu sabiex fl-aħħar mill-aħħar ikonna dak illi jixraq. Responsabilità, kontabilità u trasparenza. Id-deputat Graziella Gallia saħqet illi episodju bħal dan illi seħħ fit-tmiem il-ġimgħa qajjem suspetti u allarm kbir kif din id-droga kienet miżmuma f'kontejner taħt sigurtà massima. Dan fil-waqt illi insistiet illi l-Prim Ministru tilef l-awtorità morali wara illi għal darb'oħra m'għamilx l-għażla li hija favur l-interessi tal-poplu. Hawnhekk nistaqsi x'tip ta' sigurtà suppost għandna f'dan il-pajjiż. Meta minn taħt l-għajnejn tas-sorveljanza irnexxielhom ukoll jinsterqu dan l-ammont kbir ta' droga. U allura anke hawnhekk qegħdin naraw każ ieħor fejn il-Ministru ukoll falla f'dak li hi responsabilità tiegħu, qed ngħid falla għaliex minkejja li offra r-riżenja tiegħu, minkejja li hu offra riżenja lill Prim Ministru ta' pajjiżna, din ir-riżenja ma ġietx milquha mill-istess Prim Ministru. Jgħalqet billi selmet li laqdiet volontarji li jaħdmu fil-ġlieda kontra l-vizzju ta' droga u insistiet illi b'episodju bħal dan żgur illi ma jagħmilx ġid tal-ħidma ta' dawn laqdiet b'200 kg droga fis-suq.